glorja l-Alla ta' dak li tiġa sar. Għax ma tistax tek li l-Kristjanizmu huwa monotonu mill-ebda naħa, halleluja, grazzi Ġesu. Imma issa nikkalmaw ftit, nitfu il-fokus fuq dak li huwa is-sors ta' kollox li huwa Ġesu Kristu. U sa nerġgħu nitlobkom biex tqumu bil-wifqa għas sempliċi raġuni li aħna irridu nonoraw sewwa Ġesu sidna, il-kelma talla issa li ħad tiġi imxandra. U flimkien nagħlqu għajnejna u bil-fidi il-lejla nilqgħu din il-kelma li l-mulej għandu għalina. Illa li Ġesu sidna tiġa tkellem ħafna llum u ħajkompli jitkellem fuq l-istess linja niżuħallalla fuq is-saltna li jrid jara tissaħħaħ li aħna l-koll nagħmlu parti minna. Ejjew ma noħduwix lajt li din illa għaliex qed jitkellem ċar il-mulej is-saltna tiegħu irrida tqum minn hemm. Aħna parti mis-saltna l-aħwa. U l-kelma li għandna llejla hekk biex aħna niġu aware ta' xiġifieri li aħna parti minn din is-saltna. Mister Qaddis, nirringrazzjawk li inti tajna dell-opportunità li naqdu flimkien il-lejla għal darb'oħra mulej u f'din il-preżenza qaddisa tiegħek aħna ninfetħu għall-kelma tiegħek mulej. U iva mulej nitolbu li l-qawwa ta' din il-kelma illum tagħmel ħafna trasformazzjonijiet mulej. Tmiss il-qlub kollha mulej Qaddis li qegħdin hawnhekk u li qegħdin jisimgħuna mulej ukoll hemm barra fuq il-YouTube missier inti bla limitu dak li għandek aħna mulej Qaddis irriduh, mulej Qaddis u rriduh bil-qawwa u nirringrazzjawk minn issa mulej għal dak li inti ħatamel missier il-glorja hija kollha tiegħek mulej Ġesu u nirringrazzjawk tal-Ispiritu Qaddis tiegħek, Spiritu Santu. Nitolbuk biex tuħu over palma inti tiġa qiegħtaw u kull glorja joħodha s-sit tagħna Ġesu Kristu. Halleluja, amen, amen, amen. Mela, immorru fil-ktib ta' Mattew 5. Mela, il-messaġġ tal-lejla intom tisimuh għamlu bħal dejjem sewwa, imma illum donnu il-mulej irid jgħid xi ħaġa għax qiegħed jirrepetiha over and over again li ma nistgħux nibqgħu fil-livell li aħna. Qed tinstema' ħafna fit-talb, qed tinstema' anke ħarġet minn fom ħafna anke x'intalab jew ħanu x'intkellem Elton li ma nistgħux nibqgħu fejn aħna. Il-mulej Ġesu irid xi ħaġa. Għax il-messaġġ, dan il-messaġġ ilu ħafna għandi fil-qalb tiegħi imma ma kien qatt il-mument palma tafu ġili niġi msejħa biex nippretka u ilu tiġa li kien taw lil-mulej imma għal xi raġuni illum kien it-timing tiegħu. Voldiri intom li qegħdin hawn u intom li qegħdin tisimgħu hemm barra iftu qalbkom sew għax huwa messaġġ li jista' jibdlilkom ħajjitkom. Bħal dejjem imma anke fil-prattika. Voldiri jekk inti m'intix qed tara dak li il-kelma tgħid li wara kollox il-kelma ma tikdibx, il-kelma qatt ma tiffejlja, żgur mhux tort tal-kelma. Ikun hemm xi ħaġa li qiegħda mhux sew fina. Mela, ħanibdew ħanaqraw id-diskors tal-muntanja. Il-famuża priedka li għamel Ġesu, essaġġ beda iwassal fil-bidu tal-ministeru tiegħu is-saltna. U smajni kemm il-darba l-lum il-kelma blessed, imbirka, u f'dan il-passat se nasumu ħafna l-kelma ħinja, jew inkella imbirka. Imma fil-verità dil-kelma imbirkin intom verament nafu x'tirkopra. Imbirkin intom, imbirkin issa ħna rawa waħda wara l-oħra.
U ħanaqraw kol bl-Ingliż, fis-sens bl-amplified, għax il-kelma blessed ħatiftaħ ħafna biex turina xirit jatina l-mulej l-imħabba tiegħu hija tal-ħaġeb. Voldiri rridu nesperjenzaw il-kobor li hemm fih u li tagħna meta aħna twilidna mill-ġdid. Mela aħna mwildin mill-ġdid. Alright, issa dik twilidna mill-ġdid. Meta aħna tajna ħajjitna l-mulej. Imma nidħlu fis-saltna. Alright, u ngħixu u ngawdu u mbagħad dak jiġi wara meta aħna nagħmlu dak li joġob lill-Alla u dak li ħajadinna l-mulej hawnhekk Ġesu. Dan huwa kollu kliemu min għandu l-amplified bl-Ingliż, min għandu il-Bibja bl-Ingliż, jafax qiegħed bl-aħmar. Kull kelma li se ngħidu huwa kliem Kristu. Mela ħanibdew. Kif ra l-folol Ġesu tela fuq il-muntanja, għad bil-qiegħda u resqu lejh. Qed nibda minn vers 1 Kapitlu 5, Matteo 5, qed nibda minn vers 1. Right? Kif ra l-folol, ma hawnhekk inbeda il-Ministeru tiegħu bida jiġbor dak il-folol wara Ġesu bil-mirakli li kien qed jagħmel. U tela fuq il-muntanja qgħad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jgħidilhom u jgħid. Il-bniedem kif ikun ħin imbierek. Ħinjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna talla. Xiġifieri foqra fl-ispirtu broken. Dak l-ispirtu meta ara bl-Ingliż qiegħda blessed, qed ngħidilkom bl-Ingliż ħatifhmuha. Spiritually prosperous, happy to be admired, blessed voldiri. Voldiri inti tkun ma joqsok xejn. Inti tkun ikollok il-ferħ tal-mulej u tiġi ammirat. Għaliex? Mhix għax int, għax għandek il-Kristu. Mhux aħna nimxu rasna baxxa, jew inħallu l-min jaddina biż-żmien. Alright, għax jaħsbu li huma fuqna jew aħjar minna. Aħna rridu nimxu wiċċna l fuq. Hekk qed jgħidilna Ġesu, mhux miċkom baxx jew tħossukom second class. Intom tridu tkunu wiċċkom dritt għax intom tiegħi. Blessed. Alright. Issa, are the poor in the spirit? Min huma poor in the spirit? Mhux għax huma foqra mill-flus, għax mhumiex arroganti. Alla volja ħafna jarawna arroganti, imma arroganti għax inkunu fina nfusna. Dik li ma jridx il-mulej, imma li inti tkun bold fih għax taf minn inti u xtak, dik mhijiex bold, dik mhijiex arroganza. Alright, għadi ma nix qed ngħidu għal dak it-tip ta' spirtu, qegħdin ngħidu għal dawk li mhumiex arroganti għax jaħsbu li huma xi ħaġa fihom infushom. Mela dawn huma imbirkin. Issa, għax for theirs is the kingdom. Mela din hija s-saltna min issa suppost qed inkunu hekk. Mela jekk hemm xi ħaġa li qed iżommok dawn, jekk hemm xi ħaġa li qed tħossok qed neħilek inti xkuraġġuż, qed tħossok naf inferjuri dik hija l-kelma, m'għandekx tkun hekk. Alright, dik mhijiex li jrid Ġesu. It-tieni waħda ħinja blessed imbirkin li mnikta għax huma jkunu mfarġa. Hawnhekk li mnikta minnu meta qed jgħidlek bl-Ingliż jgħidlek dependent, dawk li huma repented, imbirka, dawk li jarfu li huma midimba, imma lillum they repented. Arfu li għandhom bżonn Salvatur u huma maħfurin. Dawk huma l-imnikta għax huma mfarġa bl-Ingliż jgħidlek blessed, forgiven, maħfura and refreshed. Refreshed bl-Ingliż tgħidlek are those who mourn over their sins and repent for they will be comforted. Għax il-mulej dejjem se jkun jikkonfortom. Għaliex għax dak it-toqol ħadu. Il-toqol ta' dnub ħadunna mela dawk diġà barka. Dik hija barka voldiri jekk inti vera tajt ħajtek il-mulej u qed tħossok ikkundannat, qed tħossok imtaqqal, m'għandekx tkun għax mhijiex parti mill-barka li Ġesu qed jgħid hawnhekk. Ejjew neħduha bis-serjetà x'qed jgħid Ġesu hawn. Dawn huma barkiet li huma suppost parti minn ħajjitna x'aħna parti mis-saltna l-aħwa. Aħna ċittadini tas-saltna. Issa ma nħallux just isem, ejja ma nħallux just titlu, imma let's live it. Ejjew ngħixuha. Ħalli nagħtu glorja lill-Alla.
inkunu witnesses ta' dak li vera Ġesu qed jgħid. It-tielet waħda, ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma ikollhom bwirthom l-art. Min huma daw? Dawn huma blessed, inwardly peaceful, daw ikollhom il-paċi vuol-diri. Ikunu secure, ma jħossuhomx inferjur, ma jħossuhomx qar minn ħadd ieħor, imma dejjem jħossuhom sigur. Vuol-diri din hija parti minn din il-barka. Alright, li aħna t-tielet waħda li qed jgħid Ġesu hawnhekk ta' qalbhom ħelwa għax huma jirtu l-art. Mela meta inti tkun f'dik is-sitwazzjoni, alright, qalbek ġentili, qalbek fil-paċi, qalbek self-control, vuol-diri għandek is-self-control. Hemmhekk int ħatiret l-art. L-art x'inhi? Mhix dak li tagħna Ġesu Kristu, issaltna il-ħajja l-ġdida fih. Mela hemm ways kif nidħlu fiha din il-ħaġa. Dan il-passaġġ huwa kliem Kristu. Beda jallem fuq is-saltna. Vuol-diri di tagħmel parti minn aħna nagħmlu parti minna. Issa, meta aħna qegħdin naraw daw il-barkiet, alright, li nistgħu ngħixu fihom. Mela jekk qegħdin ngħidu ħenjin dawk li huma ta' qalb ħelba bil-paċi, alright, ejjew namlu l-effort biex ngħixu fil-paċi, issa sa naraw kif ta' mhux vuol-diri ġast kemm qegħdin ngħiduhom. Number 6. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ għall-ġustizzja għax huma jkunu mxebbin. X'jiġifieri? Ħenjin barka oħra di dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ għal min? Għal Alla. Dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ għal Alla qatt ma ħajħossuhom li għandhom xi ħaġa nieqsa. Għalhekk meta ngħidu f'Psalm 23, meta ngħidu il-mulej u r-raj tiegħi u xejn ma jonqosni. Għaliex? Għax meta inti verament bil-ġuħ u bil-għaġġ għall-mulej ħadħossok sodisfatta. Għasek ikollok kemm ikollok mal-tempati ġejjin kontrik. Imma ħadħossok sodisfatta għax il-mulej jimlik kontinwament. Meta jkunu bil-għaġġ għalih u bil-ġuħ l-ebda mal-tempata muħazzomna milli aħna nitħabbu miegħu u li nidħlu f'dik il-preżenza tiegħu u jikkonfortana. Mela dik hija barka oħra li qed isemmi Ġesu hawnhekk. Ħenjin, vuol-diri mbirkin, dawk li jħennu għax huma jsibu l-ħniena. Mela, jekk trid il-ħniena, jekk trid li l-mulej jagħtik il-ħniena, għax ħafna drabi konna bżonn li l-mulej jħenna lina, ejjew nħennu l-ewwel net aħna. Vuol-diri dik hija barka oħra fej il-mulej qed jgħid, isimgħuha blessed, mela ħajkunu kuntenti. Sheltered by God's promises are those who are merciful qed jgħidlek. Mela dawk li jagħtu l-ħniena għandhom il-promessa f'din il-barka li ħajkunu sheltered, mottijin bil-promessi tal-mulej. Dik dil-barka fiha, meta aħna nħennu il-barkit talla l-inna jikkaverjawna. Right? Qegħdin jipproteġuna, dik hija l-kelma. Għandna il-protection. Mela di jekk intom taqraw di qed noħodha minn fuq l-amplified għax l-amplified tiftaħlek iktar. Alright, mela għalhekk il-mulli qed jgħidilna isma' inti mbierek jekk tbierek, jekk inti tħenn, għax ħadkun covered, ħajkollok il-ħniena. Ħenjin dawk u li ħaniftħu fuq qadin ta' qalbhom safja għax huma jaraw lil Alla. Mela, x'jiġifieri? Blessed are those who pure in heart. Issa, aħna meta ġejna pure in heart, suppost meta twelidna mill-ġdid, il-qalb tal-ġebel li kellna saret. Qalb tal-laħam. Mhux hekk għalinna l-mulej. Mela suppost fit twelid mill-ġdid tiġa għandna a pure heart. Imma għalhekk ħaniftħu fuq għadi, għaliex twelid mill-ġdid nistgħu ngħidu li aħna weldin mill-ġdid. Imma l-qalb
ħaturina jekk aħniex vera mweldin mill-ġdid. Għalhekk Ġesu qal ħenjin dawk li huma qalbhom safja għax għad jaraw wiċċalla, mela min huma daw? Dawk li huma anticipating God's presence, dawk li kontinwament imxen għal preżenza tal-Alla. Alright? U dawk li huma spiritualment maturi. Mela il-qalb tal-bniedem imwielet mill-ġdid u li qalbu hija vera pura kif qed jgħid il-mulej huma dawk li ma joqogħdux mingħajr Alla fil-verità u jobduh f'kull kelma li jgħid. Mela dawk it-tip ta' nies ħajaraw l-Alla mhux meta mmorru ta' biss, meta mmorru l-ġenna, anki fil-ħajja ta' hawnhekk, anki fil-ħajja tal-xiġifieri, il għaliex jekk aħna f'ħajjitna naraw il-qawwa tal-Alla int qed tara l-Alla. Jekk aħna qegħdin nimxu fil-preżenza u fil-manifestazzjoni tal-Alla, jimmanifesta fina l-Ispirtu tal-Alla, qegħdin naraw l-Alla. Vuol dire anki fil-ħajja preżenti, mhux meta mmutu u mmorru l-ġenna biss. Daqshekk hija qawwija din il-kelma li qed jgħid Ġesu. Vuol dire din hija barka li għandha tkun xi ħaġa ta' kuljum. Għalina li ngħixu fis-saltna. Mela, ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li talla. Mela mhux kulħadd huwa u li talla, inna nisimgħu għadi, kulħadd huwa kreatur talla, imma li tkun u li wilt Alla, l-ewwel qed tkun inweled mill-ġdid bħalma qegħdin ngħidu u fis-saltna talla. U hawnhekk qed itina kundizzjoni wkoll titbni il-paċi. Hawnhekk qed jgħidlek ħenjin dawk li jġibu l-paċi, ħanaraw kif qiegħda bl-Ingliż. Kif jispjegaħ ħinna hawnhekk bl-Ingliż. Blessed. Voldiri imbirkin, blessed, spiritually calm with life joy in God's favor ikunu daw. Mela dawk li jġibu l-paċi, u li jissejħu li talla taf kif ikunu, mimlijin bil-favur ta' Alla u mimlijin ferħ. Voldiri aħna neħduhom dal-affarijiet isa xi poeżija d-dejja di. Meta fil-fatt fija ħafna x'tomot. Għax dan huwa kliem Kristu, imma kemm qed neħduh bis-serjetà. Kliem Kristu irid jikkontrollana l-aħwa. Biex aħna jagħmel effett, irridu nkunu taħt il-kontroll tal-kelma tal-Alla. Illa li xinkella ħajkun ġast qegħdin nisimgħu nerġu llum. Kemm sabiħa l-ħajja, kemm sabiħa l-barka, niggarantilkom jien li dan li qegħdin nisimgħu li qal Ġesu li huwa barka għad-dinja forsi mhijiex it-tip ta' barka li jgħidu huma. Voldiri imbierek dak li qed dak li jġib il-paċi, imbierek dak li jaħfer, imbierek dak li jħen, imbierek ta' qalb. Għalihom di mhix barka, l-barka kemm għandi flus u kemm nista' nsifer u kemm nista' niġrilem u kemm qed ingawdi. Għad-dinja dik hija l-barka, imma il-barka li qed isemmi Ġesu Kristu hija di. U sfortunatament Kristjani li forsi din it-tip ta' barka li jom mhijiex dik li tpenġilhom xi ħaġa ta' barra minn hawn. Imma dik hija l-verità. Issa jekk aħna maħniex qed nimxu fuq dil-verità, hemm xi ħaġa li mhix qiegħda sew. Għalhekk maħniex qegħdin naraw dak li Ġesu qed jgħidilna għandna naraw. Min ma jridix il-favor of the Lord, xi ħadd ma jridix. Min ma jridu the joy of the Lord u l-paċi tal-mulej li qed iwednaw. Min ma jridix li jrid l-art. Xi ħadd ma jridix. Naħseb kulħadd irida minnu tiġa għandu għajneħ spiritualment miftuħin, aħna li aħna u li talla. Imma noqogħdu attenti ma mhux ikunu qed nagħmlu parti minn dawk li jħobbu d-dinja ta'. Għax Ġesu għalinna li il-ħbiberija mad-dinja li di qiegħda fl-ewwel Ġwanni 2:15. Għadin mhux qed nedajjin. Alright. Li żgur mhux se jaqblu ma' d-deskrizzjoni ta' barka bħalma qegħdin ngħidu u qal Kristu. Għalinna li il-biberija mad-dinja il-mulej joboda.
ma jridix. Aħna nħobbu n-nies li hemm fid-dinja, imma mhux dak li jagħmlu, dak li jemnu fih u dak li jiġru rajh. U kif jaħsbu li se jiġu mbirkin? Mela ejja noqogħdu attenti u noħduha litterali l-kelma tal-lum. U aħna niffukaw daqsxejn fuq il-qalb dan il-vers 8. Għaliex? Għax il-qalb turi jekk verament aħna hux qegħdin inkunu kontrollati mill-kelma tal-Alla bħalma ħanaraw, ħanamlu analiżi tal-qalb illum. Għaliex ħaturina il-koll kemm aħna kif inkunu waħidna fis-skiet, all right? Ħanaraw jekk aħna naqux taħt il-kategorija ta' qalb li Alla qed jgħid u li jrid biex aħna narawh. Kemm f'din il-ħajja u kemm meta mmorru ngawduh fl-eternità. Ħafna drabi, mu naħseb jiġrilkom anki intom, fil-maltempati tal-ħajja l-aħwa. Xi kultant tibda ġej mowġa wara oħra. Li ma nafx jiġrilkom xek, nibda ngħidlhom fuq mulej Ġesu fit-texejja. Għaliex meta naħseb fl-eternità tiġik bħal komfort li hekk li tgħid aj mhux serħan, li tgħid xi darba ħajspiċċa dan. Vera, u tibda tgħid u tiftakar fi kliem Kristu dak li wedna f'dak il-post li ma riħejji għal kull wieħed u waħda minna u hekk għandna tkun ta' nimmaġinawhom daw għaliex il-kelma tal-Alla għandna nimmaġinaw aħna għax bekk tiġi conceived fil-ħajja fil-qalb tagħna u ħafna mill-mirakli li meta ma narawhomx għalhekk ma jseħħux għax ma narawhomx f'qalbna l-ewwel. Jekk aħna narawhom f'qalbna, impenġuhom f'qalbna fuq dak li hemm miktub, sewwa narawhom l-ewwel net f'qalbna, il-miraklu jseħħ. Għalhekk meta Ġesu għalinna jiena sejjer u nħejjilkom il-post biex intom tiġu miegħi, għandha tkun ta' kuraġġ. Imma u meta nkunu għaddejjin minn dawn il-maltempati l-aħwa, li mhux faċli nżommu l-qalb xi kultant li nħalluha safja. Safja mhux għax inkunu dun nidimbu imma għax il-konsegwenzi li nkunu għaddejjem minnhom jew iġaluna nibżaw, jew iġaluna noffendu ruħna, jew iġaluna ma naħfrux, allura l-qalb ma tibqax safja. Allura nkunu fil-periklu li ma narawx lill-Alla skont il-kelma li qed jgħidilna hawnhekk. Mela, allura meta aħna nduru lejn dan il-komfort u ngħidu hemm Ġesu. Ejja neħduha litteralment għaliex ma nistgħux naħduha for granted laqqas. Jista' jkun li meta aħna nkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħna, il-kelma ma tibqax daqshekk tikkontrollana. Għaliex? Il-qalb tagħmel parti importanti ħafna kemm fil-fiżiku l-aħwa. Aħna nafu jekk il-qalb ma tkunx qiegħda sew kemm ibagħat il-ġisem. Spiritwalment għal Alla daqshekk hija importanti wkoll. Il-kondizzjoni tagħha għal Alla tfisser ħafna. F'Kolossin 3:16 jgħidilna wkoll. Ħalli il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom, sħiħa, mhix dak li joġobni u dak li ma joġobnix nipprova nagħmel kompromess, jew ma nagħmlux, jew inkella nħallih. Mela sħiħa tkun jekk iridu naraw dawn il-barkiet. Jiena mxenqa biex nara l-barkiet tal-mulej u l-ħin kollu nfittex biex nara kif nakkwisthom fil-ħajja tiegħi għax wedhom li. Allura din il-kelma illum nemmen li l-ewwel ma kienet katalija, ovvjament, imma mbagħad il-mulej jrid innaqsamha magħkom għaliex irid li l-Knisja tqum u tkun imbirka, hemm barra ma jistgħux jgħidu din il-kelma fejn hu Alla tagħhom meta aqqas jaraw lilna maħniex imbirkin l-aħwa. Aħna rridu nkunu nidru li aħna mbirkin. U mhux torta Ġesu għax qed jgħidilna kif għandna nkunu biex nimxu fis-saltna u ngawduha, irdu ngawduha. Mela,
Biex inti tkun sħiħ fil-kelma talla, mbagħad tkun mimli bl-erf, mbagħad tkun tista' tgħallem u tgħin il-ħaddieħor u mimli gratitudni. Għaliex għax dawn il-barkiet li smajna llum irid ikun vera Kristjan prattikanti biex jagħmilhom. Mhux kwalinkwa Kristjan ta' jasal għalihom. Jekk int ma tkunx verament committed u li tgħid deċiż li tgħid jien irridhom daw, ma tagħmilhomx. Imma Ġesu qed jgħidilna, jekk inti tibqa' fil-kelma tiegħi tasal għalihom. Tafu x'inhi l-ikbar arma tax-xitan? Li iġanna nemmnu li l-kelma ma taħdimx. Iva, li ġalek tgħid, mhux vera taħdem, għax iġib il-persekuzzjoni biex jaqtanna qalbna. Issa, il-Kristjan li ma jibqax fil-kelma, hemm se jaqa', ħajrnexxielu. Xtejt il-kelma talla? Il-kelma talla ra f'Salm 119, vers 11, tgħid hekk. Isimgħuha, jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Biex int ma tidneb qatt. Biex int ma tmurx kontra dak li jgħidlek Alla, tiżomm il-kelma f'qalbek. Issa, il-xitan l-iktar ħaġa għal-qalbu li jġibna f'dik il-pożizzjoni li l-inna iġanna niddubitaw għal-kelma li jedinna mhix vera taħdem, ma ħadmitx għalik. Imma aħna nafu li jew missier il-gideb sewwa u li huwa xogħlu u mhux sanħalluh jisraqilna. Issa, illum ħanaraw ħanġibilkom diversi kundizzjonijiet li l-qalb tista' tkun fiha biex il-kol kemm aħna nduru dawra magħna nfusna llum u naraw taħt liema kategorija qalbna se taqa'. Alright, għaliex? Għax skont ma hi il-kundizzjoni tal-qalb tagħna se nkunu nafu hux vera aħna qegħdin niġu kontrollati mill-kelma talla, ħajkun test għalina u jekk maħniex niġu, ma rridux nibżu mill-kelma kontroll għax il-kelma kontroll hija self-control qiegħda fil-frott tal-ispirtu, voldiri hija rrażna. Voldiri aħna għandna nkunu naġixxu f'dan il-frotta din ir-rażna, voldiri imma iktar u iktar meta aħna qed nedulu mulej hu kontroll int. Taħajid, ma nix nibżaw, għalix, għax il-mulej, all right, ma nix għalfejn nibżaw mill-will tijaw u mill-kontrol tijaw, għax kollox minn qalbu ġej. Dak li l-inna jħedġiġna biex namlu, għax ħobna, kollu bimħabtu ġej, mela ma nix għat nibżaw nitilqu l-kontroll u nħalluħ fideħ. Dik hija il-kontroll li aħna nintelqu fil-kelma talla. Issa il-qalb, il-pożizzjoni tal-qalb tagħna tilab parti kbira l-aħwa biex aħna naraw il-mirakli tagħna, biex aħna nagħtu glorja l-Alla, biex aħna naraw dawn il-barkiet li qrajnihom waħda waħda. U dan l-analiżi li ħanaraw, all right, l-ewwel nett għaliex il-qalb tiffunzjona ta' imma kif ħankun naf il-qalb kif qed taħdem fija. Il-qalb hija u tiffunzjona bħala l-kuxjenza. All right, number one, waħda mill-funzjonijiet tagħha hija l-kuxjenza. Issa, il-kuxjenza turik jekk daqqatejlek għax il-kuxjenza qed torini li m'għandix nagħmel hekk, jew għax qed ittaqqanni, jew għax għandi kuxjenza safja, imma jiddependi x'qed titmaħħa wkoll. Jiddependi x'qed titmaħħa. X'qed titmaħħa il-kuxjenza biex imbagħad inti tħossok sikur u tajjeb? Jekk inti qed tisma' t-televiżjoni pereżempju u tisma' l-aħbarijiet tad-dinja kontinwament u l-opinjoni tal-bniedem, taf imbagħad qalbek tħoss u tiġi f'dik il-pożizzjoni, il-kuxjenza tiegħek fuq dak li qed tisma'. Imma ma m'intix ċert. Jekk int qed tisma' li baby
All right, meta jiġi konċeputu ta' ftit ġranet huwa ġazbis ftit ċelloli, kontinwament, all right, qed tisma' dik kontinwament u l-kelma talla m'intix tismagħha li huwa il-pjan talla li ġie għaxritu, li huwa diġà bniedem ħaj. Il-kuxjenza tiegħek se tgħidlek mhu xejn. Il-kuxjenza tiegħek ħadd tgħidlek u meta tiġi biex forsi l-qoddim jien naf tagħtix xi opinjoni tiegħek fuq l-abort jew hekk. Jekk int ħadd tisma' li huwa ġas biss ċelloli li ma jħoss u li mhu xejn u li biċċa ġilda, int il-kuxjenza tiegħek mhix ħatweġġek. Ħatejdlek go ahead. Imma jekk tisma' l-Alla jgħajjat u qalbu tikpim, all right, għal dik il-qalb tħabbat li tkun qiegħda hemmhekk, il-kuxjenza tiegħek mhux se tħallik. Mhux ħatħallik, anki intilek forsi qed taħseb fuq xi abort għax inti ġejt f'xi sitwazzjoni. Attenta, jekk il-min qed tisma' fuq din il-kwistjoni, minix qed insemmi lilha biss għax hemm ħafna kwistjonijiet oħra x'qed tisma' fuq kolinkwa ħaġa li tmur kontra l-kelma talla, jekk aħna ma naqrawx il-kelma talla, maħnissa nkunu nafu dak li Alla jħobbu li jritu li joġbu u dak li tet id-dinja u t-televiżjoni u l-gazzetti. Volderi il-kuxjenza tagħna ħatkun safe jekk aħna nfittxu l-kelma talla biss. Mela, jekk il-qalb, all right, ħat opera f'din il-kategorija waħda. Il-qalb hija li tippjana. Meta tippjanaw xi ħaġa, all right, imma tista' tippjana tajjeb u tista' tippjana ħażin ukoll. All right, again, jekk maħniex ikkontrollati mill-kelma talla, hemm ir-riskju li se nfallu, ħawweġġu, ħammutu jekk ħaniddeċidu ħażin. Il-qalb hija li tagħmel il-commitments, li tiddeċidi, voldi daw l-affarijiet kontinwament qed nagħmluhom aħna. Qegħdin nagħmluhom f'din il-ħajja li qegħdin ngħixu fiha l-aħwa, li suppost qegħdin ċittadini fis-saltna talla. Voldi di iktar minn kollox qiegħda l-ewwel u qabel kollox għalina li qegħdin fis-saltna u anke għal dawk li qegħdin jisimgħu u li jixtiequ jidħlu fis-saltna talla l-mulej miftuħ għal kulħadd u l-istedina tiegħu hija miftuħa dejjem u kull ħin. Issa, jekk immorru fil-Proverbji 16 ħalli niftaħ fuq dawn it-tip ta' qlub li għandna llum. Ejja immorru Proverbji 16. Ħalli naraw kif tista' tkun il-qalb. U noqogħdu attenti, aħna qegħdin nisimgħu u nikklikjaw, isma' jiena naqa' taħdi, jew jiena naqa' taħdi, imma laqqas hekk naqgħu taħt xi qalb li forsi ma tantx qiegħda kif suppost, għax aħna ħanarawha skont il-kelma talla. Sewwa, ibżax, hemm rimedju għal kollox, għax il-mulej għalhekk ikellimna u jwiddibna biex aħna nirranġaw dak li mhux qiegħed sew. Dak Alla tagħna għalhekk huwa kbir u tal-għaġeb, illa lix dejjem itina ċans, dejjem iridna nikbru, għatmu kuntent li jarana f'livelli maħni suppost li nkunu fih, irrit li l-ulidu jkunu fl-aħjar kondizjoni li nistu nkunu bħala u li talla. Mela, Proverbji 16, għal darboħra. U għanna u koll ħanibda bijanzi qabel Proverbji għajju morru ħudu paċenzja Lut 2, għax aħjar nibda biha. Lut 2, hemmhekk ukoll se jorina tip ta' qalb li Lut 2, ħanibda minn vers 1, jorina qalb sensittiva. Jalla kulħadd għandu qalb sensittiva. Jalla l-koll naqgħu taħt din it-tip ta' qalb. Għax din it-tip ta' qalb hija dik il-qalb li tisma. Isimgħuha. Għalhekk għandna nagħtu ħafna aktar każ ta' dak li smajna li ma mmorrux nitbedu l-barra mit-triq tieħdu xejn for granted l-aħwa. Jekk aħna nwebsu qalbna għal kelma talla, hemm il-periklu, all right, li once li aħna nagħlqu qalbna kelma talla hemm il-periklu li nistgħu noħorġu mit-triq bħalma qed jetaw. Għax jekk il-kelma li natat permezz tal-anġli kienet tiswa tant li min ma kienx ħarisa jew ma kienx joqgħod għaliha kien jieħu l-ħlas li ħaqqu,
kif nistgħu neħilsu aħna jekk inwarbu salvazzjoni hekk kbira? Din is-salvazzjoni li ngħatat lill-ewwel bil-fomm tal-mulej stess. U mbagħad wasluha sħiħa lilna dawk li semmuha, voldi baqgħet għaddejja tul iż-żminijiet. U grazzi mulej qed nisimgħu aħna. Glorja l-Alla li qegħdin nisimgħu aħna. Ħajja u qawwija. Ma tagħhom Alla żied xhieda tiegħu b'sinjali u weġubijiet u ħafna mejjel setana. U kol bid-doni tal-Ispirtu Santu mqasmin skont ir-rida tiegħu. Mela hawnhekk qegħdin naraw li l-qalb sensittiva tisma'. Hija sensittiva għall-kelma. Al kontrarju, il-qalb ibsa jekk nibqu fejn aħna imma mmorru kapitlu 3, all right, Lut kapitlu 3 vers 7 ara xjejt għal dawk li l-kelma talla iwarbuha, ma jemnuwix jew inkella li jiddubitawha. Iktar milli ma jemnuwix, iktar jiddubitawha. Tiġi hardening of the heart, tiġi ibsa. U hemm il-periklu isimgħuha. Għalhekk kif jgħid l-Ispirtu Santu vers 7. Jekk illum tisimgħu leħnu bħalissa dej. Jekk illum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal fjum l-irvel, jum it-tiġrib fid-deżert, fej ġarbuni mis-sirijietkom biex jippruvawni. U dawn kienu raw kull ma għamilt jien tul 40 sena. Għalhekk jien stmerrejthom din il-ġenerazzjoni wet dawn dejjem mitlufin f'qalbhom għax huma ma rfux triqati. Ismawni aħwa, aħna naraw għal-qawwa tal-lata. Voldiri qed jgħid għalina wkoll daw. Aħna rajnija għal-qawwa tal-la. All right, voldiri iktar u iktar għandna noqogħdu attenti li ma mkunux minn daw ta' qalbhom mitlufa. Nafu x'jagħmel il-mulej. Nafu rajna bajnejna u nisimgħu u missu bidejna. All right, u mbagħad jgħidlek ma rfux triqati. Daw kienu raw ukoll. Hekk ħlift waqt il-korla tiegħi ma jidħlux fil-misreħ tiegħi. Ejja Alla ħares qatt ma nkunux minn daw li ma nidħlux fil-misreħ tiegħu. Ħanadilkom mhux storja għax imma ħanejda biex ma naħdu xejn for granted qabel inkomplu bit-tip ta' qlub li ħanaraw. Dil-ġimgħa kont qed nisma' predikatur li nħobb nisma' ħafna jiena. Predikatur li juża ħafna l-mulej. U kien qiegħed jagħmel konferenza kbira quddiem ħafna eluf ta' nies, kienu pastors u leaders, voldiri kienet ta' ċertu livell. U beda jitkellem fuq meta għadda minn xi każ ta' saħħtu kien qed imut għall-aħħar imma il-mulej taħ il-grazzja li jgħix min kien għaddej mis-sitwazzjoni tiegħu normalment imut, imma l-mulej taħ il-ħajja taħ il-grazzja li jibqa' ħaj. U nisbew iċabċbu insomma, għallhom ħanedilkom imma. Ħolma, għal il-ħolma li ħlomt, issa dan voldiri bniedem ħadem ħafna fih il-mulej u li ammirajt anki l-umiltà tiegħu li jgħidha quddiem dawk in-nies kollha. Għal kelli ħolma li qed narani fil-kju ta' meta nkunu diħlin għal qudiem il-mulej u hawnhekk nagħmel spunt li dan il-pożizzjoni kulħadd ġej fiha li rridu nidħlu qudiem il-mulej u nistennew dak li aħna jkun ħaqna. U kienu għaddejjin wieħed wara l-ieħor u qiegħed fil-kju. U meta qed jara iltaqablu qed jara ħafna l-mulej Ġesu ċar jew jagħmel hekk. U min ikun jaddi jew inkella jagħmel hekk. Għax min ikun dabbar għal isfel. U tista' timmaġina il-qalb kif tibda sejra ma tinti tkun f'din is-sitwazzjoni u dan kien qiegħed fiha u meta wasalu qal qed nistennih nara se jgħid il-mulej stembaħ. Imma l-kliem li sema ċaru tont kien dan. Qallu watch it that you will not lose it. Voldiri bniedem, li qed nidilkom bniedem li magħruf mad-dinja kollha u bniedem li jużah il-mulej. Watch it. Voldiri ma tistax toħodha for granted anke tkun qed tara l-mirakli.
ejjew noqogħdu attenti. U qal minn dikinhar law, dak kien fit-2015 li ġralu, qal kull jum it-talba tiegħi taf xi tkun. Mulej, ejni li ma mmux nitlifha. Li wara dan kollu li naħdem fis-saltna tiegħek, nitlef dak kollu. Voldri din hija twissija l-aħwa il għaliex xi kultant bemilna inkunu qegħdin lil mulej inweġġuh. Inweġġuh il għaliex nieħdu ħafna for granted. U xi kultant qed nilagħbu ma dak li hu tagħna, dak li tagħna fuq li ġabilna fuq il-Kalvarju mhix xi ċajta ta' swietu lill-ibnu, swiet il-mewta ibnu, dak is-swat kollu li għadda minnu, u mbagħad ċertu Kristjani jieħdu lightly. Imma ejjew inkomplu għaddejjin. Voldiri li rrid ngħid jiena voldiri jekk aħna inwebsu qalbna, l-aħwa hemm il-biża li nitilfuha iva. Ma nistux nieħduha for granted. Issa, il-qlub. Jekk aħna mmorru fil-proverbi, mela hemmhekk rajna il-qalb sensittiva fil-lut hija dik li tilqa l-kelma talla li dejjem lesta li tisma' qalb sensittiva. Imma li jibsa il-ħard hija dik li nejtijin biss, dak li joġob li biss, u l-kelma talla warraba. Voldiri jekk maħniċ qed nidħlu fiha kull jum, qegħdin fil-periklu ta' qegħdin fil-periklu. L-ewwel ħaġa l-ewwel sinjal ta' qalb ibsa hija propju meta nifqu naqraw u nidħlu fil-kelma talla. Hemmhekk inkunu badna triq biex noqogħdu attenti. Mela, Proverbs 16. Nibdew bil-qalb it-tielet waħda sa, qalb preparata. U hekk għandha tkun il-qalb preparata, mara rajna sensittiva, rajna libsa u l-qalb preparata. Jekk naqraw, ismawha, Proverbji 16, il-bniedem jista' mill-vers 1 jista' jfassal ħsibijiet u l-bniedem mela le. Imma l-mulej iqedlu il-kliem fuq fommu. Il-bniedem jista' jfassal u jagħmel li jrid. Imma il-mulej ipoġġilu l-kelma fuq fommu, kull ma jagħmel il-bniedem u safi fajneħ, imma l-mulej biss jaf x'tiswa qalbu, voldiri aħna nistgħu qed naraw dak li nagħmlu kollu tajjeb. Imma l-mulej biss jaf x'hemm f'qalbna, għalhekk qed qegħdin naqraw x'hemm f'qalbkom, din hija qalb il-preparata, li tirċievi l-verità ta' Alla. Hija l-qalb li dejjem anke jekk mhux qed taqbel ma dak li rrid jien, imma l-ewwel il-verità talla. Dik hija l-qalb preparata. Lesta li tirċievi dejjem l-ewwel il-prijorità ta' Alla. U tissottometti għar-rida tiegħu. Issa mill-ħalq joħroġ dak li l-qalb tkun storjat. Għalhekk il-mulej li jikwi dak li jimna minn qalbna, voldiri, jekk inti storjajt klim il-mulej, minn fommok ħireġ klim il-mulej. Jekk inti storjajt li tritint, minn fommok ħireġ dak li tritint. Mela noqogħdu attenti għax il-qalb ippreparata, il-priorità hija x'tet Alla. Il-qalb imkabbra. Il-qalb imkabbra hija din il-qalb. Hekk immorru vers 5 biex noqogħdu attenti. Il-mulej jistmel li l-kull min huwa imkabbar. Vod il-qalb tista' tkun imkabbra. Noqogħdu attenti ma jkollniex qalbna mkabbra. Illum jew għada ma jeħlisix. Ma jeħlisix. 18. Qabel il-qerda meta bniedem jitkisser, tkun hemm il-gburija. Voldiri qabel il-bniedem jitfarrak għax ikun hemm il-gburija. Arawa, vers 18 di. Qabel il-qerda tiġi l-gburija u qabel il-waqa it-kabbir. Aħjar tiċċekken mal-fqajrin milli taqsam il-priża mal-gburin. Mela hawnhekk il-mulej qed jgħidilna kemm jobgħod il-gburija. L-aħwa qalb imkabbra żgur ħatoħodna għal-mewt. Mela jekk għandna issa il-gburija x'inhi? Il-gburija l-jien ta'
Hemm il-jien fin-nofs. Għandi xi idolu qabel Alla, ħaj noqogħdu attenti. Il-gburija huwa dnub li Alla jobod bil-kbir. Twasslek f'kull tip ta' trabel u tisraqlek il-barka t'Alla. Mela fil-kwiet u fis-skiet. Jekk qed hemm xi jien u qed imwarrab il-kelma t'Alla u dak li joġob lil Alla u qed inħares xjejt il-bniedem iktar milli xjejt Alla, hemmhekk għandi l-gburija. U dik it-tip ta' qalb ma toġbux lil Alla. Hemm il-qalb deċiża, dik il-qalb taf xi trid. Issa, vers 9. Il-bniedem jaħsar u jfassal triqtu. Imma l-mulej imexxih minna. Ħu l-ħin biex taħseb u titlob qabel tiddeċiedi xi ħaġa. Jekk inti tinsa tagħmel dan qabel tiddeċiedi xi ħaġa għax il-qalb, orrajt, dik il-qalb li hija deċiża, dik il-qalb li taf xi trid tista' tkun fit-tajjeb u tista' tkun fil-ħażin. Tista' tkun fit-tajjeb dejjem jekk inti tlabt u taf xi jrid Alla. Vera li l-mulej jedinna ntikom the desires of your heart, mhux hekk tgħid il-kelma li jagħtina imma jinqogħdu attenti li x-xewqat li għandna ġejjin minnu. Għax dan huwa kliem li faċli jiddisgwidana. Jekk ma ħadx ħin fit-talb, jekk ma ħadx ħin nimmedita dak li Alla, il-kelma t'Alla qed tgħid, faċli niddeċiedi ħażin. U noħroġ mill-barka t'Alla. Mela l-qalb deċiża, hija xi ħaġa sabiħa li bniedem kapaċi jiddeċiedi u jieħu deċiżjoni, mela le, imma id-deċiżjonijiet li qegħdin nieħdu fuq liema bażi qegħdin nieħduhom. Dik hija l-qalb deċiża li jekk ma nkunx tlabt, jekk ma nkunx immeditajt, u mbagħad nafda lil Alla, hemmhekk nista' wasal għal falliment. Qed nafdah lil Alla, nafdah lil Alla, hija qalb li tafda. Din hija l-qalb biex aħna naraw il-mirakli l-ħwa. Biex aħna naslu għal livell kingdom minded. Bil-prinċipji tas-saltna. Hemm il-qalb prudenti, xiġifieri qalb prudenti minn vers 20 għal 24, il-qalb prudenti hija dik il-qalb li tagħti widen għall-kelma, tafda lil-mulej u tintela bl-arfien. L-erf t'Alla, mhux l-erf tad-dinja, l-erf li tiġi mill-kelma t'Alla. Meta l-erf t'Alla u li kellu x-xogħol tagħna, tkun tista' tagħmel deċiżjonijiet tajbin. U taf kif tarafa bniedem li għandu qalb prudenti meta jitkellem. Għax meta tisimgħu jitkellem, tinduna, tiġi rivelata l-erf t'Alla. Tgħid dan huwa bniedem t'Alla. Għax minn fommu joħroġ l-erf. Tinduna li għandu ċertu livell, hemmhekk għandek bniedem għandu qalb prudenti u dik hija qalb li toġob lil Alla, qalb li tista' tgħid li hija safja u li tara wiċċ Alla. Mbagħad niġu għall-aħħar waħda li hija l-qalb perversa. Il-qalb li għandna nibżu minnha l-aħwa qalb li isimgħuha minn vers 27. Min ma jiswa għal xejn ħsara biss jagħmel. Voltieri, noqogħdu attenti jekk hemm minna li il-ħin kollu naraw kif ħampattuha, jew il-ħin kollu kif sa nagħmlu l-ħsara, jew il-ħin kollu kif inqasqsu, jew kif nagħmlu anke bejn l-aħwa. Mhix ċajta dita. Hekk qegħdin inqasqsu, jekk qegħdin moħħna f'xulxin. Tal-biża' dita. Taqa' taħt il-kategorija ta' qalb perversa, arawa. Min ma jiswa xejn jagħmel il-ħsara. Biss, kliemu bħal nar iħeġġeġ. Min iħobb l-inkwiet iġib il-ġlied u min ifesfes jifret il-ħbieb. Mela it-fesfis jaqa' taħt il-qalb perverza li żgur mhux ħatara lil Alla. Is-sefsif nibżu minnu.
Jekk għandna nitkellmu ngħidu ħajsmana kulħadd. U jekk għandna bżonn nedu xi ħaġa mmorru neduha lil dak li jkun u daqshekk. U tfesfis inwarbuh għax inkella naqgħu taħt qalb perverża li tweġġa' u tkisser u li tagħmel il-ħsara. Hemmhekk rajna tip ta' qlub li noqogħdu attenti minnhom għax ix-xitan jipprova jedinna u iva mhux f'dinja qegħdin. Jew inkella il-mulej jaħfirlek. Imma taf tiġi mument u ma ssibx dak li qed tistenna. Forsi tkun l-aħħar minuta ta' ħajtek intu tkun qed toħroġ il-ħajja. U di qiegħda fi Proverbi 4. Arawa. Jekk ninżommu di qabel nagħlqu nitolbu ftit. Jekk inżommu di nara fi Proverbi 4 u nagħmluha il-ħajja tagħna l-aħwa isimgħuha. Salamun għamel ħeġġiġna ħafna biex il-persuna tagħna kollha, il-persuna ta' intu għal-Alla għax inkunu safe. Mhux il-qalb biss, imma il-persuna kollha għarax qalb għax ħajjiswa lilna. Hekk nibdew ara Proverbi 4 u nibdew minn vers 23. Isimgħu x'riċetta jidi. Anzi minn vers 20. Ibni, għati widen għal-klimi, għal-klim minin, għal-klim il-mulej. Qed jgħidlek għati widen, isma' x'qed ngħidlek. Iftaħ widnejk għal dak li qed ngħid jien u tippruvax tgħix mingħajri. Tħallihom xi warbu minn quddiem għajnejk. Żommhom fil-qiegħ ta' qalbek. Għaliex? Għax huma il-ħajja għal min isibhom u s-saħħa l-ġismu kollu. Taf li anki jekk inkunu morda, jew hekk ikun xi kundizzjoni fil-ġisem tagħna, taf tkun għax qed inkunu f'din il-kundizzjoni ta' qalb li Alla ma jridix. Tkun qed takkana fiżikament. Għalhekk qed jgħidilna hawnhekk, għati widen għall-klimi ħalli qalbek tkun safja u ġismek jieħu r-ruħ. Ħares il-qalbek bir-reqqa kollha, għax minna ġejja l-ħajja. Il-ħajja ġejja mill-qalb. Fil-kondizzjoni tal-qalb li qegħdin ngħix nitkellmu fuq għallum. Mela, let's make sure li dawk l-4 loop li smajna, alright, inkunu ċerti li għandna l-qalb sensittiva għal-mulej, il-qalb li hija prudenti, alright, biex il-qalb tkun safja. U tirċievi, verament tkun dik il-qalb tal-laħam, qalb il-wilda mill-ġdid, qalb li tissejjaħ talla u sa taraw iċċalla. Sewwa, issa, ara x'jadinna aktar Salamun, warrab minnek ħażan il-fom. Bijat minnek ix-xuftej, taf li l-erq mix-xuftej l-iktar li jiġi. Għaliex, għax dak li hemm f'qalb joħroġ minn hawn mbagħad. Mela jekk hemm il-qerq fil-qalb, jekk hemm qalb perverża li ma titx taf balla u l-affarijiet li joġbuh, finalment ħatoħroġ mill-ħalq. Warrab minnek ħażan il-fom, bijat minnek qerq ix-xuftej, żomm għajnejk dritti quddiemek u ħares il-qudiem, ħarstek il-qudiem mitfaħħa. Għaldur ħarstek fuq Kristu quddiem, ħares lura anke jekk forsi kont xi darba ħażin u fil-ħażen, imma llum għandek il-grazzja li tista' tħares il-qudiem. Halleluja, grazzi mulej, għax għat li d-dinja tina mill-ar u x-xitan jippersegwitana b'dak kollu li jafu ma jafx. Imma l-mulej dejjem hemm l-inkris fih, hemm ħarsu l-qudiem, hemm il-plus, ħarsu l-qudiem, tħares lura. Żomma jnek dittu qoddimek u ħarstek il-qoddim itfaħħa. Issa r-riġlej, ara fej titwar riġlejk fit-triqtek u li triqatek kollha jkunu tajba. Tawwiċ lawn u lanqas lem u warrab riġlejk mill-ħażen. Mela ara triqatek fej qed titfaħħa. Int fidejk qiegħda l-għażla jekk tarax il-barkiet jew le. Fidejk qiegħda tiftaħlux il-bib id-demonju jew le. Int biss tista' ttieħ, ħanilkom għandu qawwa d-demonju mela m'għandux, imma m'għandux l-awtorità li għandna aħna ta'. Voldiri inti ttielu hekk inti ttieħ għax tiftaħlu l-bib li jista' jagħmellek. Il-bqija jekk aħna verament nitfu saqajna fit-triqat li qed jgħidilna Kristu llum,
We can keep him at bay, hallelujah. Jkollu jitlaq, nirreżistuha voldi, kif tat il-kelma. Submit yourself to God. Mux hekk jedinna, u kif we submit ourselves? Kif aħna nissottomettu? Mux li noqogħdu għall-kelma tiegħu. Noqogħdu għall-kelma tiegħu, meta aħna qed noqogħdu għall-kelma tiegħu qed nissottomettu, hemmhekk qegħdin nirreżistuh lid-demonju u l-kelma twedna li jkollu jaħrab. Halleluja, l-kelma talla ma twalliqat. Thank you, Jesus. Mela. X'tip ta' qalb għandna? Ejjew daqsxejn naħsbu ftit qabel niġu għall-konklużjoni dak li smajna, ħalli nagħmlu 3 punti. X'tip ta' qalb għandna u x'qed jara fil-qalb tagħna l-mulej? Personalment mhux kollha għandna l-istess tip ta' qalb. Jalla dejjem ikollna dik it-tip qalb ta' safja li toġob il-mulej. Imma x'tip ta' qalb għandna illum? Jista' jkun hemm xi affarijiet minn dak li semmejna. Imma x'taħseb li tista' tirranġa fil-ħajja tiegħek biex il-mulej toġbu? Biex daw il-barkijiet li aħna smajna tkun għalik tista' tarhom fil-ħajja tiegħek. Nistgħu nidħlu f'din il-barka, nistgħu narawhom għax laqalilna Ġesu Kristu. Ma jparlax fil-vojt. Hemm qegħdin. Voldi xi ħaġa nistgħu nagħmlu jekk aħna nimxu fuq il-parir tas-Sitt tagħna. U tista' tagħmlilna d-differenza kollha fid-dinja fil-ħajja tagħna. Dak li jiġi konċeput fil-ħajja tagħna l-aħwa u nibqgħu nippersistu fuq, u nifukaw fuq huwa li finalment naraw fil-ħajja tagħna. Qegħdin nitalmu li biex naraw il-kelma ħajja s-seħ irridu l-ewwel tiġi konċeputa fil-ħajja. Jekk għandna bżonn miraklu, l-ewwel irridu narawh fil-ħajja fil-qalb tagħna u mbagħad narawh. Għaliex? Għax l-ewwel irid ikun fil-qalb u dak li hemm fil-qalb joħroġ mill-fom. Meta aħna joħroġ mill-fom dak li Alla jpoġġilna, x'jiġri? Qegħdin f'agreement mal-mulej u l-miraklu narawh. Dik hija s-sempliċità tal-kelma tagħna li xi kultant aħna x'namlu, xi kultant. Kif nikkomplikawha dik il-kelma, nikkomplikawha. Meta m'għandniex għalfejn nikkomplikawha. Halleluja. Iżajja 57:18-19 jgħid jien nagħti frott ix-xuftej. Ġesu jgħid il-mulej anzi I create the fruit of the lips. Voldiri dak li joħroġ minn fomna se jseħħ. Il-mulej jisma' x'qed ngħidu ta'. Voldiri naqblu mal-kelma. Għax dak li joħroġ he create the fruit, xi frott għandek fil-ħajja? Għandek il-frott li jistenna minnek jekk le. Mela aħseb ħatamlu. Iżra il-kelma talla u mbagħad ħalliħ jagħmellek il-frott. Qed jgħidlek hawn I create the fruit of your lips. Oqgħod attent x'qed tgħid, halleluja. Issa ħanalqu bl-isbaħ u l-ikbar qalb. Il-qalb talla. Ejjew morru Psalm 139. Ħanaraw il-qalb talla. Ejjew niftakru li għaddejjin mhux għaddejjin. Alla jħobbna. Alla jħobbna u qiegħed hemm. Alla jħobbna biex iżommna dejjem wiċċna l-fuq biex jagħtina l-komfort, jagħtina l-kuraġġ, biex jgħinna f'din il-ħajja. Il-kelma tal-lum għalhekk kienet Ġesu qed jgħidilna dawk huma l-barkiet li lilkom jappartjenu. Imma tidu toħduni bis-serjetà. Ejja naqraw, Psalm 139 kulħadd sabu. Isimmu. Mulej, int tarbilni u tarafni. Int taf meta noqgħod u meta nqum. Voldiri il-mulej dejjem magħna. Jaf meta norqdu u meta nqumu. Int taraf mill-bogħod ħsibijietna. Dak kollu li jkun għaddej minn moħħna xejn mu moħħ l-mulej. Xejn mu moħħ. Int taraf il-mixi u l-wafqin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Xejn mu moħħ l-mulej. Inkun għadni aqqas l-sint il-kelma
meta int mulej tkun ġa tafa kollha. Tal-għaġeb. Ma aħna qegħdin nagħmluha ma' Alla kbir, Alla tal-univers, Alla li għandna aċċess għalih kull jum u kull ħin u kull mument. Dak huwa li għamel Ġesu Kristu meta miet fuq is-salib fetħinna l-dan. Fetħinna dan il-privileġġ li aħna għandna aċċess għal dan kollu. Dawra mejt, inti tħaddinni. Aqqas inkunu nafu imma għaliex inħossu l-paċi, għax ikun qed iħaddinna. Ejjew naraw fl-ispirtu, qed iħaddinna miegħu, dik hija l-komfort li huwa jagħtina. Qed jgħidilna dawra mejt, inti iħaddinna u tqegħdli idejk fuqi. Hemm il-barka, hemm il-protezzjoni, hemm il-ħarsien. X'memx? X'ma taniex il-mulej? Imma li xinkunu neqsim minnom dal-affarijiet. Meta u qed iwedomna daw. L-erf tiegħek tal-għaġeb ma nwassalx għalih. Imma nistgħu. Tinsiex dan huwa salm li kien qabel maħna ġejna weldin mill-ġdid illum għandna aċċess għax għandna l-Ispirtu Santu fina u fuqna. Mela dan l-erf aħna għandna aċċess għalih. Grazzi Ġesu m'hemmx limitu għalina. L-erf tiegħek tal-għaġeb ma nwassalx għalih u qoli wisq u ma nlaħaqx miegħu. Fejn immur il-bot mill-Ispirtu tiegħek u fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek. Insa li xi darba ħataħrab mill-mulej. Laqqasek tkun fl-ar momenti ta' ħajtek. Laqqasek tkun f'liema sitwazzjoni tkun ma tista' taħrab mill-mulej. Huwa int li taħrab minnu għax hu dejjem hemm. Volti dan huwa Alla li qed itina l-kuraġġ illum ukoll. Jekk nitla' fis-smawiet hemm int, jekk nimtet f'iħlar hemm ukoll. Jekk nilbas il-ġwinaħ tas-seb u mmur nammar fitru fil-baħar, hemm ukoll titlaqni idejk u taqbadni l-leminija tiegħek. Imma mbagħad inkomplu vers 13 għax inti sawwart il-ġowwieni tiegħi. U f'ġufommi inti insiġtni. Mela, nerġa' naqbes għaliex forsi qegħdin f'din is-sitwazzjoni għal dawn it-trabi li jkunu qegħdin jitniżġu fil-ġuf. Huwa kollu il-pjan Alla, il-mulej ikun qiegħed isawwar dawn it-trabi mhumiex ġast ċelluli u tista' tneħħihom meta trid, qed isawwar il-ġowwieni tagħhom il-mulej u jagħmilhom tal-għaġeb. Ara, ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra, kien jaf x'qed isir il-mulej. Meta kull wieħed u waħda minna kont qegħdin niġu iffurmati. U Alla ħares, aħna niġu ffurmati. L-om tagħna iddeċidiet li ttajjarna għax ikum aħnexaw. U nagħmlu parti u nagħmlu l-pjan Alla. Inħallu l-pjan Alla jseħ. Voldiri, jalla, kull min qiegħed jismani, mhux hawn ġew biss immanki barra biex narfu din il-verità. U l-kelma Alla tkun l-iktar ħaġa li nfittxu għax ibiss tista' żommna sejf il-bot mill-mewt. Il-bot mill-mewta fl-eternità li toħodna Alla ħares qatt il-bot minn Alla fl-abbissi ta' dlamijiet fejla hemm Alla u kull ma hemm teżżis u nar u dwejja u turment għax ma nkunux tajna każ il-kelma Alla. Imma niżuħalla li dan mhuwiex il-każ, aħna hemmhekk qegħdin naraw il-qalb Alla x'inhi li sawwar kull wieħed u waħda minna li ġiet fid-dinja għandu pjan għal kulħadd u ħadd m'għandu dritt ineħħi l-pjan u l-ħajja ta' ħadd u aħna nedulu grazzi mulej illum li inti qed tgħidilna x'inhi qalb safja. X'inhi dik il-qalb li ħatara wiċċek. Kemm issa minn hawn u kemm fl-eternità. Għalhekk hawn ġodda llum ma nafx, ma tawniex karti ta' xi ġodda, le? Le? Le, all right. Mela kollha qodma, niżuħalla Alla mela kienet. Ejja. Però jekk intom li qegħdin tarawna qabel nagħlqu minn hawnhekk
U ħanatukom dak iċ-ċans ukoll li jekk inti trid li intom li qegħdin tarawna mbarra, jekk inti trid li tkun taf dan Ġesu li aħna qed kellimna fuq llum, ħantuk l-opportunità li tgħid talba magħna qabel nagħlqu minn magħkom u ħanedilkom kelma però li qiegħda fl-Apokalissi Apokalissi 3 vers 20 fejn jgħid hekk. Isimgħuha. Ara, kliem Ġesu, jiena qiegħed fil-bieb u qiegħed inħabbat. Jekk xi ħadd jismani u jiftaħ li l-bieb, jien nidħol għandu u nikol miegħu u jikol miegħi. Din hija l-istedina li il-mulej Ġesu qiegħed jagħmel il kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin tarawna u li inti tista' tgħidlu welcome into my heart. Ejja Ġesu, inti qed tħabbat u jiena ħaniftaħlek. Għalhekk ejdu dit-talba miegħi. Intom li qegħdin hawnhekk jekk tidu tagħmlu refreshing ta' din it-talba. Ejjew nagħmluha qabel naqtaw il-kollegament, Mr. Qaddis, aħna nirringrazzjawk għal din l-opportunità li inti qiegħed tagħtina li aħna nilqgħu lil-sit lil Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tagħna fil-qalb tagħna. Nirringrazzjawk mulej Ġesu li hija r-rida tiegħek li inti tiġi tgħix u tammar fil-qalb tagħna, aħna ntuk din il-qalb, illum aħna narfu li inti l-uniku salvatur, inti l-uniku mezz li aħna u l-uniku triq għal il-missier, għalhekk nirringrazzjawk mulej Ġesu u iva aħna nikkonoxxuk bħala is-sit u s-salvatur tagħna li nirrikonoxxu li inti mitt u qomt u li qiegħed in-naħa tal-lemin Talla u li llum inti qed tittina l-opportunità li nsiru parti minn din il-familja tiegħek u nirringrazzjawk imlina bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u għenna biex inkomplu ngħixu bħala ċittadini veru tas-saltna li aħna llum twilidna fiha għal dawk li twildu llum u għal dawk li ilhom fiha qegħdin inġeddu mulej Qaddis biex verament nkunu denji li nissejħu u li Talla. Għal glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen.